Fost l-aktar tradizzjonijiet popolari f'dawn iż-żminijiet ta' festi hija l-ikla ta' nofsinhar fjum il-miliet, fejn il-familja min-nanniet sa' neputijiet tinġabar taħt l-istess saqaf u madwar l-istess mejda biex kulħadd jiekol flimkien. Madankollu għal mijiet ta' residenti fid-djar tal-anzjani din it-tradizzjoni hija biss parti mill-memorja tagħhom għaliex mhux kulħadd għandu min iżuru jew jista' joħroġ biex igawdi l-miliet mal-familja. One News żar ir-residenza San Vincenz de Paul li f'dawn iż-żminijiet ta' festi tkun mimlija ħajja u attivitajiet biex iferħu lill-anzjani. Fost oħrajn lejlet il-miliet tiġi organizzata qudiesa l-anzjani kollha f'San Vincenz fejn anke ssir il-pritka tal-miliet. Fjum il-miliet f'diversi swali stajna naraw attivitajiet ta' divertiment bis-sem ta' diversi għaqdiet u gruppi volontarji li marru jdoqqu u jkantaw biex iferħu lill-anzjani. Illum noqogħdu nkantaw, nisnu għal abuljaxju, imma ngħaddu sabiħ. Għaw il-banda sabiħa, niflaħtax kam liħu għos. Ġew ħafna tfal, ġew darbtej. U jien nħu pieċir daw l-affarijiet. Anzi nibda nakkanta magħhom u nibda ngħajjat. Staqsejna lill-anzjani xi jfisser għalihom il-miliet u x'jiftakru minn tfulithom. Kont n-bitfari jeklu d-dar, namillom ħafna jekel, mill-li kont l-iktar li kont nħobbu namillom. Il-kak tal-asel, biskaj kut rajfil. Il-mamma u l-papa kienu jieħduni. U kienu jgħidu lejja noqogħdu għaw, noqogħdu kantaw, noqogħdu kwieti, noqogħdu bravi, għaxan kella ma ntukx perlina. Iva, ħna konna morru ma tal-iskola, nkantaw lin-nies, u xek. U jċabtulna, jtuna xi regal, nistenna ħġej. Iskant l-axħam id-dar it-tfal, namlu l-ikla, u ekku konna naħdu pjaċiru. Meta kont attendi fil-gruppi reliġjużi. L-anzjani f'San Vincenz kellhom dawn il-messaġġi x'jgħaddu lis-segwaċi ta' One News. X'nixtieq ngħidilhom li jgħaddu l-milied bil-ferħ, alla volja jkun hemm xi naqra tribulazzjoni. Intihom il-miliet it-tajjeb, lilhom il-familji kollha u kulħadd u nixtieqilhom is-saħħa. Intikom il-miliet it-tajjeb, speċjalment in-nurses l-now u l-kerens kollha jieħdu ħsiebi u jħobbuna ħafna. U nixtieq il-morda kollha ifiequ. Jieħdu pjaċir u jgħabdu kemm jistgħu. Il-miliet it-tajjeb il-kulħadd.